Il-Gvern nida l-fond tal-iżvilupp tal-akkomodazzjoni bilan li jsaħħaħ u jżid is-servizzi u faċilitajiet fil-qalba tal-komunitajiet Maltin. Ħabbar dan il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet f'Birkirkara kif b'daqqa ta' penna ġie ffirmat ftehim li jorbot il-Komunità Malta u Residenza Malta sabiex fuq perjodu ta' 3 snin jikkontribwixxu €1.5 miljun. B'hekk dan il-fond fih dan l-Awtorità tad-Djar ikun jista' jamministra dawn il-flus biex itejjeb il-qagħda ta' eluf ta' persuni li jgħixu fuq sma ta' akkomodazzjoni soċjali u l-inħawi tal-madwar. Iċ-chairperson fuq il-bord li jmexxi dan il-fond Charmaine Manjon spjegat kif Komunità Malta u Residenza Malta fil-fatt se jkunu qed jikkontribwixxu €250,000 kull wieħed fis-sena sabiex dawn il-proġetti fil-komunitajiet ikunu jistgħu jipproċedu. Proġetti relatati ma' sport, proġetti għall-ambjent aħjar, għall-iktar spazji rekreattivi, manka proġetti forsi relatati mal-arti biex kull individu nilħuh u insaħħu l-benesseru tal-komunità finalment. Minħat jew il-Ministru Galdes sostna li dan il-fond huwa turija ta' kemm il-Gvern mhux biss huwa kommess li jibni postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali iżda li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. Se nkun qegħdin naħdmu bi proġetti bi sħab ukoll mal-għaqdiet soċjali, għaqdiet sportivi, bilan li anke dawk in-nies li jgħixu fil-komunitajiet tagħna intuhom faċilitajiet oħrajn. Faċilità essenzjali wkoll li bihom l-awtorità tista' tejjeb il-viżjoni tagħha s-settur tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna, imma finalment ukoll il-ġid komuni kompli jitqassam min-naħa tal-Gvern b'ġid ukoll ma' kulħadd. Intant is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat spjega li l-fondi ta' Komunità Malta u Residenza Malta ġejjin minn programmi ta' ċittadinanza u residenza b'investiment. Flus illi qed noħolqu minn investiment barrani dirett li ser jintuża direttament biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Aħna għalhekk qed noħolqu il-ġid biex b'mod soċjalment ġust iwasslu ħadd in-nies biex intejbulhom ħajjithom.